F'pajjiżna hu 16 il-laboratorju li ġew akkreditati mill-Bord Nazzjonali tal-Akkreditazzjoni. Iċ-Chairman tal-Bord Ruben Kurmi spjega kif l-akkreditazzjoni ngħatat wara li saru l-ispezzjonijiet meħtieġa fejn irriżulta li l-laboratorji iħaddmu standards tal-ogħla kwalità. Checks isiru b'mod komprensiv minn lat ta' ammont ta' nies li jaħdmu magħhom, kunu matrenjati, il-faċilitajiet li għandhom, l-apparat li għandhom, kif jaħdmu, naraw li jkunu wkoll imparzjali, dan tqis il-klijenti tagħna huma laboratorji li jħorġu ċertifikat. U ċertifikat jista' jkollu impatt anke ta' jintuża fil-qorti pereżempju. Wieħed mill-laboratorji li ngħata din l-akkreditazzjoni huwa dak tal-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur. F'dan il-laboratorju jiġu analizzati kampjuni tal-asfalt, tat-tarmak u taż-żrar. Bħalissa qed tiġi analizzata wkoll il-ġebla li qed tintuża fil-proġett ta' Tritoni fil-Belt Valletta, kif spjegalna Emanuel Dermanin li jaħdem fil-laboratorju. Bħalissa qed nittestjaw il-materjal ta' Tritoni li huwa jikkonsisti fit-Type 1 li huwa tip ta' materjal li jitpoġġa qabel tarmak, il-pavimentar ta' Tritoni li qed jitpoġġa bħalissa qudiem il-Feniċja, u il-konkos li qed jiġi mitfuħ fil-proġett. Il-Ministru għall-Affarijiet tal-Konsumatur Helena Dalli spjegat kif fil-laboratorji isiru testit importanti li jaffettwaw il-ħajja tan-nies u għaldaqstant urid l-impenn tagħha li jkompli jsir aktar investiment f'dan il-qasam. Tajna pereżempju taħriġ lill-pulizija kif jiġbru l-evidenza għax inutli inti ikollok kif għamilna pereżempju laboratorju state of the art tad-DNA. Jekk inti min qed jiġbor l-evidenza m'għandux it-taħriġ meħtieġ, dana investejna il-flus, għamilna ġibna instructors barranin mill-Netherlands Forensic Institute.